Delia mar fuq istazzjon radiofoniku tal-Partit Nazzjonalista fejn kompla jamira ċara illi mhux se jirriżenja minn kap tal-Partit. Delia dikjara dan fl-istess ħin li grupp ta' deputati nazzjonalisti jiltaqgħu fil-binja tal-Parlament biex fi klimhom stess ifasslu pjan biex jaħtru persuna minn fosthom biex jinħatar kap tal-Oppożizzjoni. Madanakollu Delia kellu klim ċar għal din il-fazzjoni ta' deputati li ilha 3 snin taħdem biex tqaċtu mit-treġija tal-Partit u saħaq li dawn id-deputati ma jistgħux jarmu l-għajta tat-tesserati. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux ikun biss ta' dawk li fuq l-imwejjed jiddeċidu huma għall-oħrajn. Illi dawk li fuq l-imwejjed jaħsbu għax il-ftit jafu iktar mill-ħafna, allura ma jagħtux kasu jarmu l-għajta tan-nies. Fil-programm intervjenew bosta tesserati li għal darb'oħra jinsabu skossjati bil-qada mwera illi reġa' jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. Fl-istess waqt ħaduha qatta bla ħabel kontra d-deputati li jitkellmu ħafna dwar ir-rule of law, iżda mbagħad lanqas għandhom id-diċenza jirrispettaw id-demokrazija fil-Partit Nazzjonalista. Eqqażot dawk it-setax merċinarju qed inħallathom ma' Gaddafi li qabad l-Afrikani biex isawtu u joqgħu l-Arab, dak merċinarji u mhux qed jirrispettaw lit-tesserati li tellajni hemmhekk. Mod demokratiku mbagħad jgħidu jgħidu bid-demokrazija. Assot nafu kemm qed jaħdem għall-Partit u anke għal dal-pajjiż u nixtieq għandi messaġġ id-deputati kollha vera jħobbu lill-Partit kif jgħidu lil Malta ikomplu jimxu wara l-Kap Adrian Delia biex flimkien naħdmu u nirfgħu elezzjoni jibqa' sod Kap. L-iktar li importanti hija li aħna support Partit Demokratiku u qed nagħtu sinjal żbaljat il-demokrazija fil-Partit tagħna ma tiżdix għax ikweta ġusti għandhom jingħataw importanza t-tesserati li votaw għal Adrian Delia u jiġu rispettat. Partitarju ieħor nazzjonalist qal lil Delia biex jibqa' sotu ma jċedilhomx. B'reazzjoni l-Kap Nazzjonalista tenna li jrid jagħti lill-Partit Nazzjonalista lil ħafna u mhux lil dawk illi sejjaħ ftit magħżula. Jien irrid nagħti il-Partit Nazzjonalista mhux lil ftit magħżula imma lil ħafna. B'ton euforiku wieġeb semmija oħra li qaltlu biex jitfhom il-barra mill-Partit u qalilha biex jiġbru aktar tesserati. Ejja, ħan niġbru iktar tesserati, ħalli dawn it-tesserati kollhom leħen, ħalli dawn it-tesserati jkunu jistgħu jivvutaw, ħalli dawn it-tesserati jkunu jistgħu jitkellmu għax jemnu lill-vot tagħhom jott. U mhux taħat ieħor biss. Kien hawn illi qaltlu li min ma jridux għandu jitlaq il-barra mill-Partit. Mela daqshekk u min ma jridx jitlaq il-barra jgħidilhom. Le, kulħadd jiġi law ħallek milli jitlaq. Aħna niftħu l-bibħa jiġu iktar. Kontra tiegħek iva jitilqu l-barra. B'mod mill-aktar surreali l-Kap Nazzjonalista temm jgħid lill-partitarji nazzjonalisti li se jibda jmur sija fil-ġimgħa fuq ir-radju tal-Partit iwieġeb it-telefonati. Meta l-aħjar ħin taħseb? Il-liema ġurnata u l-aħjar ħin, meta? Li trid inti, ma fa darba fost il-ġimgħa tiġi fuq ir-radio. Hekk, dal-ħin tajjeb kieku? Tajjeb, mela ħarqanin biex jisimgħu u tkellimhom naqra. Mela, ħawedek, dal-ħin ħanibda niġi darba fil-ġimgħa fuq ir-radio, tajjeb hekk? Miftemin. Delia talab ukoll għat-talb. Grazzi, itlob għalija. U jekk kien hemm xi dubju li l-messaġġ lid-deputati li sfiduċjawh kien għadu ma wasalx, Delia temm jgħidilhom hekk. Dottore, Għajli. never give up. I never give up, tibżax.